Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li m'għandu ebda reazzjoni għal dak li kitbet Daphne Caruana Galizia dwar il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Caruana Galizia kitbet biex in-nies ma jivvutawx lil dawk li mhux qegħdin jagħtu l-appoġġ kollu lil Simon Busuttil u fost oħrajn semmiet kif Mario De Marco għadu viċi kap tal-Partit Nazzjonalista anke jekk fi kliema ma jurix dan. Staqsew dwar dan il-Malta Today. Dr. Busuttil, il-reazzjoni tiegħek għal kummenti ta' Daphne Caruana Galizia rigward Mario De Marco. Taħseb li Mario De Marco għadu qed jagħti kontribut il-Partit Nazzjonalista? M'għandi l-ebda reazzjoni fuq dak li qaleti. Caruana Galizia qalet li vera De Marco kellu mument diffiċli iżda skonti anke b'Pefene Kadami, għalhekk enfasizzat li De Marco mhux jagħmel ix-xogħol tajjeb li skonti jagħmel Fene Kadami. Qalet li hemm oħrajn li mhux jappoġġjaw lil Simon Busuttil u dawn għandhom ikunu malqa. Tivvutawlhomx, kitbet Caruana Galizia. Mistoqsi jikkundannax l-attakk fuq De Marco, Busuttil ma kellu xejn xi jżid. Tikkundanna li qalet Daphne Caruana Galizia dwar Mario De Marco li mhux jagħti sema. Diġà wieġib fuq Mario De Marco. Tikkundanni? Nassumi li qed taqbel magħha mela. X'għad ieħor? Anke Pefene Kadami ma rridx li isten imqar nofs ta' kelma kontra l-kidba ta' Caruana Galizia fil-konfront tal-viċi kap ieħor. Prova jagħmel ta' birruħu li ma kienx jafx qed jistaqsu l-ġurnalisti. Dr. Fene Kadami, dan l-aħħar kien hemm kumment tal-blogger Daphne Caruana Galizia fuq il-Partit Nazzjonalista. X'taħseb dwaru u dwar ir-reazzjoni tal-viċi kap Mario De Marco għal dan? Ma nafx għalli ma kummentet tajt. Għal-kumment li Iffaċċjat bil-fatti u kif kien diffiċli li ma kienx jaf għax De Marco wieġeb fuq Facebook u saħansitra kien irrapportat Fene Kadami ħarab, iżda kelma li kelma kontra dak li kitbet Caruana Galizia ma lissinx. Kundanna mal Daphne Caruana Galizia. Mela jnajna ta' biex tikkundanna jew nfaħħar il-blogger. Għandek opportunità biex tikkundanna lil Daphne Caruana Galizia, tikkundanna hawnhekk? Mela. Tikkundanna? Mela.